Il-Partit Nazzjonalista kommess li jpoġġi l-kwistjoni ta' tibdil fil-klima fuq net tal-aġenda politika tiegħu u qed ikompli jistieden lil pubbliku ikun parti minn dan l-impenn. Kien dan il-messaġġ ewlieni li ħareġ minn konferenza tal-aħbarijiet indirizzata mis-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Michael Piccinino u l-kandidata tal-Partit Nazzjonalista Janice Ketkuti li qed tmexxi l-Working Group PN Greens bħala parti mill-kampanja Kun il-Bidla. Michael Piccinino ħabbar li l-Partit Nazzjonalista se jkun qed ilaqqa l-Konferenza Nazzjonali dwar l-Ambjent nhar l-4-29 ta' Settembru. Konferenza li se tkun qed tindirizza temi bħal kostruzzjoni, il-mobilità, is-sostenibilità u l-enerġija fost l-oħrajn. Piccinino spjega li l-Partit Nazzjonalista irid ibiddel il-mod kif issir il-politika billi jagħmilha priorità li jinkludi lill-stakeholders kollha u dan billi jżid il-parteċipazzjoni tal-pubbliku. Aħna din il-konferenza l-intenzjoni kollha, kif spjegajna jiena kif ukoll Janice, hija illi dawk kollha li jħossuhom li għandhom għal-qalbhom dan is-settur, dawk kollha li jaħsbu li hemm bżonn bidla fid-direzzjoni f'dan is-settur. Jinaqdu flimkien magħna u niddiskutu flimkien kif naħsbu illi nistgħu nipproponu allura din il-bidla. Fil-messaġġ tagħha Janice Ketkuti qalet li l-preservazzjoni tal-ambjent u l-ħarsin tiegħu hija tema importanti ferm għall-Partit Nazzjonalista. Sfortunatament f'dawn l-aħħar snin anke proprju fis-sena li għaddiet il-climate change u l-effetti tagħha bdejna nħossuhom. Is-sena l-oħra rajna f'waħda mill-iktar xtiewi li kienu dry mingħajr xita u li sfortunatament ukoll allura komplet issaħħaħ il-proċess ta' deżertifikazzjoni li qed naraw f'pajjiżna. Il-kandidata tal-Partit Nazzjonalista semmiet ukoll ftit mill-effetti tal-bidla fil-klima anke fuq pajjiżna bħal siġar antiki li mietu riżultat ta' dan kif ukoll araru maltempati li jagħmlu ħsarat kbar lir-raba u li l-effett tagħhom inħass fin-nuqqas fil-prodotti agrikoli. F'dawn l-aħħar snin ġew irrekordjati temperaturi li kienu jvarjaw minn grad wieħed għal 44 grad. U dan kollu anke minn studji li qegħdin isiru kontinwament qed jirriżultalna li f'inqas minn 9 snin millum it-temperatura f'pajjiżna ħadd iżdied fil-qilla tagħha b'2 gradi. Dan qed jirrifletti wkoll anke fl-ilmijiet li jdawruna. Janice Ketkuti referiet għal mod kif il-Gvern irid jibqa' għaddej romblu fuq il-poplu bl-iżviluppi f'Marsa Skala u f'Ħondo ir-Rumin. B'kuntrast il-Partit Nazzjonalista qed jaħdem biex verament ikun qrib il-poplu billi jisma' dawk illi huma l-kwestjonijiet li l-aktar li qed iħassbuh u billi jfassal politika li tirrifletti l-impenn sieħ tal-Partit Nazzjonalista biex kull wieħed u waħda minna ikun jista' jgħix f'ambjent aktar san.